Daqqa oħra l Robert Abela wara li s-sindku laburista tax-Xara Christian Zammit irreżenja mill-Kunsill Lokali tax-Xara u minn President tal-Kumitat Reġjonali Laburista Fawdex. Zammit kien ukoll kandidat fisem il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali u kemm meqjus bħala pedina importanti għal-Labor minħabba li ħafna nies kienu jħobbuh u f'kull elezzjoni dejjem ġab ammont kbir ta' voti. Permezz ta' post fuq Facebook l-ex-sindku laburista qal li din kienet deċiżjoni diffiċli ħafna lih, speċjalment meta wieħed iqis li lu attiv fil-Partit Laburista u fil-politika għal dawn l-aħħar 23 sena. Fl-istess post huwa kiteb bit-Taljan li għażel iħabbar ir-reżenja tiegħu sabiex iwarrab mis-saqajn u biex ma jkunx ta' xkiel. B'sorsi jikkonfermaw ma' Net News li Zammit warrab wara li l-klikka ta' Robert Abela ipprovat issiktu. L-ex-sindku tax-Xara ilu għal diversi xhur jitkellem b'saħħa fuq diversi kwistjonijiet jaħarqu. Is-sitwazzjoni iżda eskalat fl-aħħar jiem meta pparteċipa fuq programm tar-radju fejn jitkellem kontra l-elementi estremisti fil-politika. Fil-fatt, fuq 103 u saħansitra sqar li se jkun hemm problema biex iż-żewġ partiti jattiraw nies validi biex joħorġu għal kunsill lokali s-sena d-dieħla minħabba li dawn jaf jispiċċaw attakkati bi vleġeġ, insulti u teddit, staqarrija li ma niżlet tajjeb xejn ma tmexxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Inċidentalment, ir-reżenja ta' Zammit tasal lejlet il-lokalità tax-Xara tiċċelebra Jum ix-Xara bir-residenti spiċċaw jistaqsu se jiġri issa li tilfu l-sindku tagħhom. Apparti minn hekk fuq il-midja soċjali ħafna wrew solidarjetà ma' Christian Zammit fosthom is-sindku laburista tal-Qala li stqar li jinsab maħsud. Oħrajn qalu li dan kollu seħ għax kien hemm min rid itajru waqt li diversi residenti insistew li spiċċa jbatiju sempliċement għażamm mal-prinċipju tiegħu.